Anki qabel ħalli U sinjuri nilqawkom għal shooter l-appuntament tagħna magħkom ta' kuljum. Aħna isna d-dentist, imma aħna ma tħallas ara d-dentist. Ħallejni. Iwa, dejjem nipprova nibda differenti, nibdilhom bil-bissima wara ġurnata xogħol, tidħol int tkun inkazzar. Għax għadni kif ġej minn supermarket u dal kaxxier kien isu toqba. Iqaf, iwejja. Le vera! Xiex vera? Jismu. Ħanori. Tara riċevuta. Janus taf xini. Naf xini Janus, m'għandekx għalfejn tkompli. Imma ma tistax tirraġunek, għax forsi fil-lingwa tiegħu Janus. Jiġifieri xi isem kbir. Għaxsib ta' Sander. Forsi jiena f'pajjiż ieħor jgħidu dejjaqt li Sander. Għax Sander ifisser xi ħaġa oħra. Se tħassibni ħażin jekk ifisser hekk ismi. Ħana li x'nagħmlu, naqalbu s-suġġett u naħsbu fi bniedem kbir. Il-ħaqlu l-eżajr. Ħaqqu l-opra tal-ġimgħa għaliex da tfajjel daqqewlu d-diska tiegħu f'San Siro. Fidejk, Marija Ħallas. Hello! Jina Marija Ħallas u l-lum ġejt niltaqa' ma' Carl B. Hello, nice to meet you first of all. Thank you, kemmu bravu, jaf kif. Mela Carl, aħna għedin hawnhekk għax inti għadek imħriġ diska sewwa u din id-diska indaqqitlek ukoll f'San Siro qabel logħba ta' min? Tal-Milan. Kien għedin jilabu l-Milan u fil-halftime. How nice! U inti ma' min iż-żom? Jien mal-Juventus. Kulħadd beda jibat li issa ma' għana tibda żom, issa ma' għana tibda żom. Mal-Juve ħanibqa' ġifieri xorta. Għadibqa' mussew. Isma' Carl, inti kemm għandek żmien? 41. Kif tħossok li fl-aħħar sar jaf bik xi ħadd? Tajjeb, aħjar, ġifieri jisni qiegħed immur iktar iżgħar fi żmien, peress li saru iktar jafuni nies. Mela, fuq la donna mobile, tafa dija u inti trans biss. La donna mobile. Tafa, bravu. Okay, prepara vuċi. Jien rid ngħidha di. Bijaj. Ftemmu. Int ma fik xejn, daqsi DJ, kemm inħobbuk, kemm insegwuk, min klabs Maltin, għal-barranin, il-bit qabbillu, għaj max namillu. Kompli wadbinna, il-lubja ħilna, kalbi zunzana, best DJ tana. U proset l-kalbi li jena fl-opinjoni tijaj u għaweb minn laqwa DJs, laqwa produtturi tal-mużika Maltija u għanna l-fej inkunu onorati b'dal-artist. Biħija, bikli, jena artist u koll. Għattit najdlek xamilt biex nurik kem jena artista vera, mela jena insertajt dal-video għara ħanurjulkom. Issa mbatat, jek jamela u m'għandix nagħmilha jien. U kif mort? Araw kif mort. Jiena ġejt hawnhekk fil-qalba tal-Università Maltija għax jiena nemmen illi artist ġdid b'dit-teknoloġija ġdida li ħanurikom għandu jvara l-apprezzament tiegħu propjament fil-qalba ta' dik li hija kultura Maltija. Hi, can I try something on you? Yes, please. I'm an artist. Għala għajnejk. Waġġajtek? Le. X'taħseb? Sabiħa ħafna. Kemm lessa li tħallas għalija? 20 euro. Jiena artist. Tixtieq tipprova l-arti tiegħi? No, thank you. School. Cheers. Your face. I don't see anything. You don't like it? Yeah. All right.
Forsi għax ċattu. Tini ċans, sox titħax, ġi titħax. Lesta, taħseb. Wara di, vera ninsab dizappuntat għalix l-arti tiegħi mhix apprezzata. U allura deċidejt li nibqa' preżentatur għax dik kapaċi nagħmel. Vera ħanajdlek, ma tistħiċ u s-sib il-min joqodlok u Allura. Kieku jien taf kem kont intik bid-dirx li Jien kieku għan waqfek. le. Ma kif ħajqot li rasek ġoddix kif Laqlem ħanajdlek, ma nafx jgħidu jena. Insomma, sinjurakom għada għal xúter ieħor. Ensa l-morkom.